L-għodwa ta' tnejn ġabet magħha nifs ta' tama x-xhur li ġejjin, tama għal sajf aktar qrib in-normalità ta' kif konna ngħixu ħajjitna qabel mal-pandemija tal-COVID-19 faqqet u nfirxet fil-Gżejjer Maltin. Kif numru ta' restrizzjonijiet ġew rilaxxati mill-jum ta' tnejn, ir-ristoranti u l-snack bars fetħu mill-ġdid għalkemm b'mod limitat sal-5 ta' wara nofsinhar u b'mhux aktar minn 4 persuni madwar mejda waħda. Għal-stant, kienu bosta dawk il-lokalitajiet li reġgħu bdew jieħdu l-ħajja b'mod naturali, fosthom il-Belt Valletta li għal darb'oħra reġgħet bdiet tara moviment akbar ta' nies. Fost il-miżuri rilaxxati kien hemm ukoll il-ftuħ tal-monti fuq barra b'numru ta' persuni jitilgħu jixtru il-belt, min għal bżonn u min sabiex jaqta' mill-ambjent ta' ġewwa. Nan fil-waqt li mit-tnejn ingħata bidu għat-taħriġ tal-isport professjonali, l-attivitajiet ekstrakurrikulari kif ukoll tneħħew ir-restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex. Dan kollu hekk kif in-numri ta' każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna wara aktar minn sena nħabtu wiċċna ma' dan il-virus qed ikomplu jkunu relattivament baxxi bil-każi attivi preżenti huma 213. Fl-aħħar 24 siegħa kienu 11 il-każi ġodda reġistrati b'total ta' 30,458 każ reġistrati fl-aħħar sena u xahrejn. Fil-waqt li fortunatament tar-raba' jum konsekuttiv ma kienet irreġistrata ebda mewt ta' kawża tal-virus bejn il-ħadd u tnejn fi 23 persuna oħra. Intant, la darba n-numri jibqgħu stabbli u jitjiebu, l-awtoritajiet tas-saħħa spjegaw illi l-barijiet u t-teatri fost oħrajn mistennija jiftħu mill-ġdid xahar ieħor fis-7 ta' Ġunju, dejjem waqt li jkunu osservati l-protokolli u l-mitigazzjonijiet tas-saħħa. F'dak iż-żmien se joħorġu wkoll round ieħor ta' vouchers proposta li kien imbotta l quddiem il-Partit Nazzjonalista. Għal-stant, l-appell jibqa' sabiex kulħadd iżomm l-attenzjoni, anke fid-dawl tal-fatt tal-imxija tal-varjant Brażiljan li issa jinfirex f'pajjiżna lokalment fejn sal-ġimgħa il-Professur Charmaine Gauci spjegat li l-każi ta' dan il-varjant kienu qed jammontaw għal 22.